Joseph Muscat għażel li qatta l-aħħar ġimgħat tiegħu bħala Prim Ministru ta' Malta barra minn Malta. Dan minflok irreżenja b'mod immedjat kif kien imsejjaħ jagħmel minn bost entitajiet is-soċjetà ċivili, il-Parlament Ewropej u ħafna aktar. NetNews jinsab informat li Muscat se jasal lura Malta minn Dubai fit-30 ta' Diċembru, però ma tantx se jdum Malta, kif jidher li se jerġa' jsifer lejn Londra. Dan se jkun ir-raba pajjiż li se jżur il-Prim Ministru f'temp ta' ftit ġimgħat bi żjara waħda biss minnhom tkun uffiċjali, total ta' 8 vjaġġi f'temp ta' xahar. Minn meta ħabbar li se jwarrab f'nofs Jannar, Muscat flimkien mal-familja mar il-Vatikan jiltaqa' mal-Papa fi żjara li ma kinitx uffiċjali kif normalment tkun żjara ta' Prim Ministru mal-Papa. Ftit wara, Joseph Muscat intlemaħ f'Bethlehem fejn qatta il-miliet hemmhekk, żjara uffiċjali li għaliha attendiet ukoll Michel Muscat. Fl-aħħar ħinijiet, Muscat flimkien mal-familja għażel li jmur Dubai u fil-waqt li bħalissa jinsab hemmhekk jidher li se jasal Malta fis-sejjat li ġejjin u jerġa' jitlaq lejn Londra fit-2 ta' Jannar. Dan l-aħħar Joseph Muscat mhux biss kien fil-medja għal mod kif daħħal il-pajjiż fi kriżi, iżda anke għal rigali ta' eluf ta' euro li rċieva mill-persuna allegatament kompliċi fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Madankollu, minflok irreżenja jew refa' responsabilta, Joseph Muscat għażel li jsifer fuq li jsifer.